ينهبط بالوسط مش فيه هي شو قلبي. Thank you mom, thank you dad. Dawn kienu l-aħħar klim li qal iż-żagħżugħ Jake Vella li ħalla din id-dinja fit-30 ta' Awwissu fl-età ta' 15-il sena. Jake kien infakkar għad-determinazzjoni u l-imħabba li kellu minkejja d-diffikultajiet li kien jinsab fihom b'kawża tal-kundizzjoni rari li kellu. U kien ta' ispirazzjoni għal-bosta għaliex minn sfida personali għaqqad pajjiż ħieħ u għallimna li dejjem għandna nkunu hemm ma' xulxin mingħajr l-ebda distinzjoni. Għal-ħabta tad-disa mill-isptar Mater Dei telaq il-korteo bir-roti li ntemm quddiem il-Knisja Parrokjali ta' Birzebbuġa fejn ġiet iċċelebrata il-ħajja taż-żagħżugħ. Quddiem il-Knisja kien hemm jilqgħu kelb tal-K9 mill-faċilità korrettiva ta' Kordin flimkien ma' diversi għaqdiet fosthom l-Scouts u Birzebbuġa Aquatic and Sports Club. Il-qudies ġiet ikkonċelebrata mill-Arċisqof ta' Malta Monsinjur Charles Cicluna. Preżenti kien hemm il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg flimkien mas-Sinjura Emery li waqt din iċ-ċelebrazzjoni rat is-salm responsorjali. Fil-Knisja ġew imqasma ikel tal-annimali sabiex jingħataw lill-annimali abbandonati hekk kif Jake kien infakkar ukoll għall-imħabba kbira li kellu lejn l-annimali. Fl-omelija l-Arċisqof Cicluna stqal li l-maturità u l-qatt ma jistgħu jiġu imqabbla mal-omor biss. Dan għaliex fil-każ ta' Jake Vella għalkemm ħalla din id-dinja ta' età żgħira fih insibu eżempju ċar tas-sens ta' mħabba u gratitudni li kellu lejn il-ġenituri tiegħu u n-nies li ħadu ħsiebu matul żminijiet diffiċli. Il-qraba taw ir-ringrazzjamenti tagħhom lit-tim mediku u l-sponsors li dejjem kienu hemm mal Jake kif ukoll il-Maltin u l-Awċin kollha li ħabbew lil Jake.